Kapiti naqari, għamħut mill-litra l-Ebrej, kapitlu 5. Kapitlu 5 u s-sanibżon għaw minn vers 11. Dwaru, dwar Melkisedek li kienadu kif semma, dwaru għanna wis xinejdu. U diffiċi biex xinata spiegazzjoni ġala darba sirtu letarġiċi jew għazzina fis-smieħ. Għax għalkemm s-sajm iskom sirtu għal-liema, għandkom bżon lil xi ħadd biex jerġi' għallimkom il-prinċipji elementari tal-orakli tagħna. U sirtu nies li għandkom bżon il-ħalib u mhux ikel solidu. Għax kull min jieħu sam mill-ħalib biss u bla esperjenza fil-kelma tal-ġustizzja u tarbija. Imma l-ikel solidu huwa l-maturi għal dawk li minħabba l-prattika għandhom is-sensi ittrenjati biex jiddistingu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Għal taqstant, billi nħallu t-talim elementari dwar il-Kristu, ħanaddu lejn il-maturità. U ma nerġgħux inqiegħdu sies jew pedament tandiema minn atti mejtin u ta' fidi falla, struzzjoni dwar ħasil u tqejjid tal-idejn u r-reżurrezzjoni tal-mejtin u l-ġudizzju etern. U dan se nagħmluh jekk Alla jippermetti. Avolja tkun hekk ħajtek kollha fl-istess raħal, ħajtek hija mixja. Hija mixja li ħatwaslek x'imkien. Ta' kuljum billi ngħidu billi naħsbu billi nagħmlu jew billi nonqsu milli nagħmlu, qegħdin infasslu destina lina nfusna. Xuħud mexxin fit-triq il-wiesa li tagħti għar-rovina u t-telfien mentri qegħdin jassumu illi mexxin fit-triq id-dejja. Perikli hemm, preżunzjoni hemm, injoranza hemm, għalħabta nagħmluha fatta meta m'għandniex nagħmluha fatta. L-azzard u l-ingann qiegħed hemmhekk. L-awtur tagħna jiena rrid noħodha li din l-ittra hija miktuba għalina dejjem. Dejjem qed nagħmel hekk li għaliex hija tant relevanti, tant qisha tindirizza il-kwistjoni tagħna fil-ġenerazzjoni tal-lum. Għalhekk l-iskrittura hija tant aġġornata. Għax tindirizza l-kondizzjoni umana ta' kull wieħed waħda minna. U l-awtur diġà jgħid għalinna li dawk illi jafdaw falla daħlu fil-mistrieħ. Ġifi għandna diġà s-salvazzjoni. Però l-awtur ukoll jinteressah li mhux biżejjed illi inti tajt jew tasab biex tistqar illi jiena nemmen fi Kristu għandi l-maħfra u daqshekk. Il-għaliex il-pellegrin il-Kristjan huwa wkoll pellegrin illi tarfu illi miexi lejn li miexi f'ċerta direzzjoni u miexi lejn ċerta destinazzjoni. U allura pellegrin irid jagħmel avvanz. Ma jistax jibqa' moralment jew spiritwalment fejn hu, tajjeb, qed jibda ovvjament billi iva t-tabija tal-dnubiet tiegħu tajjeb ipoġġija mas-salib. Kull min qara l-avvanz għal-Pellegrin, il-Pilgrim's Progress, huwa klassiku Kristjan li nirrikmandawh għandna saħan sitra bil-Malti, fejn jurik l-esperjenzi varjati ta' kull Kristjan li għaddi minnhom, però l-istorja tibda billi dan il-Kristjan dan il-ħassu il-ħass it-toqol ta' dnub tiegħu u ma strieħx qabel ma' poġġa dik it-tabija tremblet fil-qabar ta' Ġesu Kristu, hemmhekk li sab il-libertà tiegħu u hemmhekk allura li beda mbagħad il-vjaġġ tiegħu. Il-vjaġġ lejn il-belt ċelesti, il-belt tas-sema, li Alla ħejja għal dawk li jħobbuh. Frattant, f'din il-sitwazzjoni fejn għandek il-fidi Kristjana li qed tixxerret mad-dinja kollha, tajb ħafna nies fil-waqt li jkunu influenzati u anke impressjonati b'dak li jisimgħu mill-Vanġelu, tajjeb, hemm ċans illi jkunu biss Kristjani nominali. U ċoe ma jkollhomx
dik il-ħajja spirituali fihom illi tiġi minn konverżjoni ta' vera. U allura għalkemm huma anke magħrufin fil-Knisja jew fis-soċjetà bħala insara, tajjeb tara illi ma jitbrux. Spiritualment jikkakmaw, jibqgħu kifin huma. Forsi jkunu bidlu xi affarijiet fejn fina xi vizzji ovvji fejn qabel kien ipejjeb issa m'għadux, jew fa' qabel kien jisker issa m'għadux, però il-memx avvanz, memx ħanejdu hekk progress. U allura dan l-awtur u ankwetat fuq hekk. Fejn jara nies jew jaf illi hemm nies illi fil-waqt li huma integrati jew forsi identifikati ma' kongregazzjoni kristjana waqgħu lura. Għattilkom il-bidu illi l-awtur matul l-epistola tiegħu ġieli jindirizza lil dawn in-nies illi huma nominali, huma kristjani tal-isem biex ngħidu hekk. Tajjeb? Qed jindirizza wkoll nies illi semgħu l-Vanġelu però baqgħu ma jemnux dak il-Vanġelu, u allura huma nies mitlufa. Fil-waqt li jindirizza wkoll nies il-Kristjani li qegħdin jagħmlu unur li żidhom billi tabilħa jiġru l-ġirja tal-fidi quddiemhom. Iridna allura dall-awtur illi tabilħa inkunu Kristjani biżla attivi illi naqbdu l-wieda tagħha inżommu sħiħ magħha kif jgħid f'kapitlu 6 vers 12 illi ma tkomx titgħażnu. U din hija l-problema ta' ħafna Kristjani illi ipoġġu fuq sodda ta' wart minn għalihom waslu issa kollox komdu, kollox kif ngħidu bil-Malti ħobżi maħbus u żejti fil-kus, m'għandix għafa ninkwieta għax jiena ikkonvertejt. Però x'għandek x'turi għad il-konverżjoni tiegħek? Ajla. Allura qed jgħidilna li ma tkomx titgħażnu imma ssiru tixbol il dawk li permezz tal-fidi u s-sabar, jew permezz tal-fidi u l-perseveranza li tibqa t-sapporti u tibqa t-pressa l-qoddim, jirtu il-wedi. Ġifiri, l-assigurazzjoni tagħna, aħna ta' bil-ħaq Alla jridna nkunu assigurati. Però jagħti l-assigurazzjoni tiegħu il dawk li verament għandhom l-eruq tagħhom fi Kristu u verament qed jgħixu għalih. L-awtur ġab għall-attenzjoni tagħna il-każ klassiku ta' meta l-antenati tagħhom il-Lut fi żmien Mosa ħarġu mill-Eġittu u qabdu triqthom lejn il-Kanan. U jgħidilna fatt ovvju illi għalkemm kienu kotra kbira ta' nies illi ħarġu u ħarġu bil-qawwa tagħha, bil-fidwa tagħha permezz ta' Mosa. Kolla kemm huma ħlif tnejn waqgħu fid-deżert. Jaqraw daqsxejn x'periklu immens hemm li ma nistgħux nieħdu xejn for granted, waqgħu f'nofs triq u d-dinja twissija għalina. Dam ħafna jaċċenna fuqha il għaliex qed jara bħala problema pastorali ħanajdu hekk. Bħala problema illi min qiegħed inkarigat Alla jaħtar nies presbiteri, pastors, tajjeb biex imexxu l-merħla, l-uġieħ ta' qalb tagħna huwa meta naraw nies fosthom illi tibqgħu fejn intom, illi ma tavvanzawx, illi tibqgħu f'ċerta qas bħalissa għaddejjin minn sajf qalil f'Malta, ma jkollok qatt tagħmel xejn, dik il-letarġija fuqna, dik il-lanja li aħjar nixel fan fuqi u nissaporti il-għaliex mandi aptit namel xejn. Għaw kristjani li huma minnajr aptit. Minnajr aptit u għallu jġeluk t-dubita u miex kristjani għaw la. Huma bl-ħajra u ma t-qal biex jgħamlu xaħġa u ma bl-aptit u ma maħxin. Għandek għannimali u maħxiex, forse għax marradi. Jibda jinkwetak minn għama trid. Kristjani l-huma differenti. Illi mhumiex qegħdin jissaraw madnu biex jimmortifikaw, biex jgħaddu l-quddiem, biex ta' bilħaq jirreġistraw progress fil-ħajja tagħhom. Huma differenti. U dik il-ħaġa tkidna li jinna.
meta naraw ċerta nuqqas ta' enerġija spiritwali, apatija. Ġwanni meta kiteb il-Gajju jgħidlu jiena m'għandix ferħ akbar minn dan milli meta nara lill-uliedi mexjin fil-verità. Mhux li sempliċement li nsiru nafu l-verità, imma li timxi fija. Li għandek l-idea illi miex f'din it-triq imsejħa l-verità, l-verità mhijiex set ta' dottrini, l-verità hija persuna, Ġesu Kristu għal-verità. Imma li nimxu fih u miegħu. Ġwanni jgħid m'għandix ferħ akbar. U allura aħna nistgħu ngħidu daqstant ieħor li m'għandniex nikat akbar milli naraw ċertu nies li ilhom jiġu knisa, ilhom membri. U għadhom nani spiritwalment. Ma kibrux. Hija problema pastorali illi trid tkun fija biex tħossa. Dawn l-Ebrej li rċivew din l-ittra l-ewwel darba. Tajjeb, l-awtub diġa wissihom, wissihom għal darba darbtejn tlieta, l-ewwel qalilhom li ma nistgħux naffordjaw li naħallu l-kelma tal-Alla tiżloq ilna. Tiżloq minna, minna ma nindunaw, nibdew nitbedu minna, nibdew niddubitaw għan bad, nibdew anke nwebsu qalbna kontrija. U dam ħafna jikwota mill-missalmi, jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Jiġifieri dan hija interessat irid jara li jkun hemm dan ir-respons ħaj għall-kelma tal-Alla. Għax il-kelma tal-Alla hija ħajja u attiva u tarbel anke l-intenzjonijiet u l-ħsibiet tal-bniedem Alla jaf fejn ninsabu. Nistgħu nirreċtaw qudiem xi xulxin, nistgħu nippreżentaw front ta' karattru li m'aħniex, Alla jaf il-qagħda tagħna. Daqskemm Pawlu feraħ meta kiteb lit-Tessalonkino qalilhom illi għalhekk ukoll meta aħna niżuħħaj l-Alla kontinwament għalikom. Il għaliex meta rċivejtu l-kelma tal-Alla li smajtuha minn għandna, semgħu daqsxejn. Intom ma lqajtuhiex bħala l-kelma tal-bnedmin. Imma bħal mi tassew il-kelma tal-Alla li wkoll taħdem biskieħ fikom intom li temnu. Mela l-ewwel, il-Vanġelu jridu nirċevuh mhux sempliċement bħala storja li għalilna xi ħadd għalkemm Alla jinqeda bina biex ngħaddu l-Evanġelju. Imma hija huwa messaġġ direttament mingħand Alla għalija għall-qagħda tiegħi tad-dnub u tat-elfien. U allura qed nirċevija bħala l-kelma tal-Alla li tgħod għalija, r-rimedju perfett tal-Alla għalija. Wkoll li nirċevija u nħallija taħdem bisħieħ fija. Dan huwa l-interess tal-awtur illi jrid jara dik il-kelma qiegħda topera, qiegħda tibdel, qiegħda tqanqal lil dawn in-nies li hu qiegħed jistmuhom il-koll bħala ħutu. Fi Kristu, però jaf illi fostom nies illi mhumiex qed juru l-ispiritwalità tagħhom għaliex huma fossilizzati. Waqfu milli jikbru. Fossila tista' tkun interessanti għax tara l-bebbuxu kif kien, le u x'ġara fid-dulluvju u tal-affajiet kollha, però dak il-bebbuxu m'għandux ħajja. Jista' tkun sabiħ formatek kif baqa' fil-blat. Pero fossila hija fossila. Alla jridna nies ħajjin, disċipli biżla, mhux statiċi, attivi, attivi. U allura l-awtur ħajtina ċertu sinjali ta' immaturità. Meta jgħidu immaturità ġifieri bqajt tarbija, bqajt bla ma kbirt, bqajt minajma mill-progress. Jagħtina dal-marki jew sintomi ċerti ta' staġnar. Meta tistaġna l-kelma jużaw ħafna l-politiċi tagħna għandna ekonomija staġnata pereżempju jgħidulna. Għatem xi ġifieri, l-ekonomija mhix tikber. Għatem għalihom l-idolu tagħhom hija li nkabbru l-ekonomija, biex dak l-idolu modern, nkabbru l-ekonomija.
Imma qed tistaġi għandna problema, ħammutu bil-ġuħ ġifieri issa. Kemm huwa ħar meta persuna li jgħidlu Kristjan frattant fir-realtà huwa staġnat. Huwa staġnat. Jew għar qiegħed jagħmel rigress qed imur lura. Fejn forsi wera ċerta entużjażmu fil-bidu missa tant u allura li tibda tgħid isma' dan jista' jkun għadu mitluf. Jista' jkun li fil-waqt li forsi jirresponda emozzjonalment għall-Evanġelju però m'hemmx ħajja vera spiritwali fih. Allura ħafna aspetti Kristjan li għadu immatur jiġbaħ ħafna bniedem li għadu mitluf. Jisak ma tarafomx minn xulxin. Fliema sens. Per eżempju, wieħed Kristjan immatur, il-Bibbja hija bla attrazzjoni għalih. Mhux attirat għalija. Irid l-emozjonaliżmu, irid fenna fjena jieħu good time. Però x'intajlu biex jiftaħ il-kelma u jaqra u jirrifletti fuqha u jitlob biha. Jew forsi tibdew tindunaw jekk britka forsi t-tul daqsxejn iżed mis-soltu, forsi intom f'qalbkom tippreferu xi serminetz ta' 10 minuti. Qed tifhem? U ħafna knejjes hekk ikollhom jagħmlu għaliex tant hemm immaturità. Meta t-tagħlim u l-pritkar jibda jdejjek. Vers 11 jgħidilna dwar u għandna ħafna xi ngħidu. Dan semmilhom il-Melkisedek, dan il-figura enigmatika mit-Testament il-qadim. U infatti ħajkompli jiżvolġi ħafna tagħlim fuqu. Però hawnhekk ħajkollu jieqaf biex jagħtina titwissija oħra. Għandna ħafna xi ngħidu fuqu u diffiċli biex tingħata spjegazzjoni, mhux għax ma kienx kapaċi hu, l-awtur huwa kapaċi. U naraw li huwa oratur tajjeb, kittieb tajjeb, komunikatur eċċellenti. Però is-semmija tiegħu ma pjuttost għażina. U tista' tkun l-aqwa oratur meta għandek nies udjenza li mhumiex kapaċi jagħtuk l-attenzjoni tagħhom allura hemmhekk mhux ħajkun hemm komunikazzjoni. Dwaru huwa diffiċli biex nagħta spjegazzjoni. Ġala darba intom sirtu letarġiċi fis-smieħ. Witnejkom ma tqal. Mintomx kapaċi tissapportu illi infemkom kif suppost. Din hija problema. Pawlu wkoll iltaqa magħha fil-Knisja ta' Korintu meta qalilhom illi anke bniedem mitluf, bniedem naturali se jaħlu. Ma jifhimx il-ħwejjeġ tal-Ispirtu tal-Alla, għax huma blu għalih, u ma jistax jifhomhom, għax huma spiritwalment magħrufin. U l-Kristjan immatur jixbaħ il-bniedem mitluf, fis-sens li għalih il-kelma tal-Alla ddejqu, irid elf ħaġa oħra, irid jagħmel minn kollox, però fejn issemmilu l-kelma tal-Alla? Hemmhekk qed jurik li huwa komdu fl-injoranza tiegħu. Mentri Alla jilmenta permezz għall-profeta Hosea. Isimgħu x'jgħid. Il-poplu tiegħi jinqered minħabba n-nuqqas ta' tagħrif. Kemm il-lajt għallum hija u ħanoqogħdu niffissaw fuq il-Bibja, ħanoqogħdu nistħarġu, ħanoqogħdu nistudjawha. Rridu aktar esperjenza, rridu aktar qed juruk. Dawn nies illi kollox huwa bil-maqluba għalihom. Jekk rridu ngħaddu l-quddiem fit-tarif tal-Alla rridu nsiru nafu l-Alla mill-kelma tiegħu stess. Altrimenti nispiċċaw nkunu qegħdin naduraw Alla falz tal-immaġinazzjoni tagħna. Mhux Alla kif irrevela li hu nnifsu permezz ta' Ġesu Kristu. Sinjal ta' immaturità ieħor huwa illi ma tkunx kapaċi dak il-ftit illi forsi tirċievi tixxerjaħ ma' ħadd ieħor. Vers 12 jgħidilna għax għalkemm s'issa jmisskom sirtu għalliema għandkom bżonn xi ħadd biex jerġa' għallimkom il-prinċipji elementari tal-orakli tal-Alla. Terġgħu lura għall-ABC. Mhux talli m'intomx kapaċi tavvanzaw, ma kważi kważi tridu terġgħu tirċievu katekeżi ħajdu hekk biex tissudaw fl-affarijiet tal-bidu.
Fejn suppost sirtu għallima, Kristjan illi miex suppost disċiplu qed jitgħallem, wara sena sentejn tlieta jkun kapaċi anke jgħallem il-ħadd ieħor. Fil-każ tagħna dawn in-nies kienu għadhom tfal. Tifel. Isiba diffiċli jaqsam ma' ħadd ieħor dak li għandu. Sew huwa l-ego irid jilgħab biha waħdu u sew huwa smarties irid jikolhom kollha hu. Kemm il-darba rridu ngħidu t-tfal, ixxerja titgħallem tixxerja ma' ħadd ieħor. Però hawn Kristjani li tant għadhom trabi li mhumiex kapaċi jixxerja ma' ħadd ieħor. Mhumiex kapaċi. Waqas hekk jippruvaw ma jafux kif. Jeħlu. Flok m'għamlu progress ikkakmaw. Għaliex? Għax għalihom id-dieta ta' trabi biżejjed. Immaġinana kieku aħna nixorbu l-ħalib biss. Tajjeb il-ħalib imma trabi. Għat-trabi. Kull min jieħu sem il-ħalib biss u bla esperjenza fil-kelma tal-ġustizzja. Vera, meta aħna nikkonvertu, inti tibda bil-mod. Tajjeb, għadek fuq il-ħalib. Paolo u koll jgħidilhom lil-Korintin, kapitlu 3 vers 1. Jiena ħuti ma stajċ inkellimkom bħala bnedmin spiritwali, imma bħala karnali, bħala trabi fi Kristu. Suppost kibru però kien għatem l-lejra bejnietom u l-firda. Sqejtkom il-ħalib u mhux ikel, għax kontu għadkom ma tifilħux għalih, u lanqas issa għadkom ma tifilħu. Edin tindu naw bil-dispjaċir tal-Apostlu Pawlu u ta' dal-awtur. L-huma dispjaċuti fejn dawn nissu post kibru, baqgħu ma kibrux. Għax għadkom tal-laħam qed jgħidlhom. Għax fejn għadhom fosthom lejra l-ġlied il-firda minnhom x'intom tal-laħam timxu ta' bnedmin? Qegħdin timxu bħal nies li għadhom barra mis-saltna talla. Min għadu matur il-bażiku forsi jaċċettaħ. L-komplikatu l-kompless ma jridx jobbleħ. Ora, ħaj isma' li għallu wieħed fi tliet persuni. Ma tgħux tispjegalu issa r-rwol tal-missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Sant, ir-relazzjoni ta' bejniethom u kif Ġesù jista' jkun sottomess għall-missier u frattant huwa gwali miegħu. Ma jiġi jafbihom dak l-affarijiet. Jarhom boring. Jew x'in tiġi biex tkellmu dwar is-sovranità t'Alla. Waqt l-istudju tal-erba bħalissa ilna mexxin ħafna fuq il-providenza t'Alla u qegħdin nidħlu f'ċerta dettall. Li hemmhekk qegħdin naraw allura l-kobor t'Alla tagħna. Xi Kristjani, jekk nistgħu nsejħulhom Kristjani, jsibu tal-affarijiet bla interess. Huwa sintomu ikra ħafna. Meta l-kelma t'Alla titlef it-toma għalija. Dal-awtur xta' ikellimhom dwar is-saċerdozju ta' Melkisedek. Però qed jgħidulhom diffiċli għalhekk, mhux għax ma kienx kapaċi, dwaru għandna ħafna xi ngħidu, għandna wisq xi ngħidu. U lest li ntiegħulkom, però intom lest irid irċevuh. Problema oħra jew sinjata immaturità oħra fil-Kristjan hija illi mhumiex kapaċi jużaw sewwa l-kelma t'Alla. Tant baqgħu lura fija, vers 17 jgħidilna ma l-ikel solidu huwa għall-maturi. Dik id-dottrina qawwija hija għal dawk li kapaċi jfilħu għalija. L-ikel solidu huwa għall-maturi għal dawk li minħabba l-prattika u Kristjan immatur mhux prattikat. Mhux prattikat, bħalma jien m'inhiex prattikat biex niġri l-maratona. M'inhiex prattikat, nkun vera purżuntus jekk imur napplika biex niġri fil-maratona. Ma nvinċix mil. M'inhiex trenjat għalija. Hemm Kristjan li huwa prattikat, u allura għandu sensi trenjati biex jiddistingwi bejn it-tajf u l-ħażin. Però Kristjan immatur imbagħad jibla kollox. Bħal tarbija, illi jekk ittija. Ittija biċċanjama tpoġġija fħalqa, jekk ittija tofija tpoġġija fħalqa, jekk ittija xittija tpoġġija fħalqa, jekk ma jkollu xejn tpoġġi subha fħalqu. Basta jkun jomod xi ħaġa. Kristjan immatur imulek fuq l-internet ifittex dak li għandu jfittex u jiġi li jiġi għalih tajjeb.
وتجري انك عويك تا ارى ما تحسبوش لي عويك قدم في شبوطسا كامل داربا ويهت يو لوهرا يجو يبونتاو للتالي بردكاتو يوتال دا مبات مفتشينا دوارو ونارا لي شو شو ويهت اللي تشرتمنت مو بيش كريستيان دا وتجي تايدو لكم كم يبريد كتايب وكم يعلم تايب تشرنمنت مش تشرنمنت تكون عندك تربية تكون عندك عليك اللي يجي مرهبة بيح متش كاباتش تدستنجوي بروبليما إلا ليش انت تعرف اللي عندك تمشي في الاسكريتو بل في الاسكريتو ما تعرفش فيها كريستيان الماتور تايلو شهاجة totalmente بيبليكا ويجهدا إسي بدي فيجلي على دار بوهرة جرات كامل دار باويك اللي داك اللي كنت تيهدو بالموت الموت عارش تندونا اللي بروفايت تعطيه شهاجة ما كنش كاباتشي يرجفية عادو تربية دا عشان خالي بيهودا إما لهم اللورا ايش ديفرنسا هي متى الفيد تياك هي اسبيريمنتال نايدولا متى انت داك اللي اترشيف من الكلمة اتيشو اتفتش تابليكاخ واللورا الكلمة اللي تستمع بلنور كله تاخا تفتشو كل اللي تنتربريتا تايب ينا جسمي شوك متى نلتقى مع ناس اللي يايدوا مع كريستياني ويكوتاو لك فيرس برا من الكونتست وقدين قدين يوزاوك بخلا بروفا تالديا تاخهم متى عطاك الفيرس مو قدي تكلم على السلطة ما تشين دوا لديا تاخهم ويهد برزيبيو اللي شبايت نسمع جيسو كريستو البيرا خلوم والستاس يبقى لديم ابري 13 فيرس 8 يوزاوك بارغومنت اللي بخال ما جيسو عمل ميراكلي في زمينو اكو كل اللوم عنده يبقى يعمل ميراكلي ما عنده شاسة مشين معاك أماك لوتور إيات يوري لموتابلتا تا كريستو كريستو يبقى الستاس أماك إيات يدكيار جسوة ديفين وعلا لما ينبديج ها؟ كريستيان الماتور اللي يدر له الفيرس في السراك في السراك والرسponsابلي ها؟ Allora, in quanto il Vangelo hafna nis, mux bis jibqaw l-ura, manku jibqaw bejn ħaltejn. Il-problema ta' dawn l-ebrej li rċivew l-ittra' għal-darba, kienu għadhom bejn ħaltejn, xi wħud minnhom kienu għadhom anke forse qegħdin jerġgħu jaħsbuha, imorrux lura l-ġudaiżmu, imorrux lura għar-reliġjon tat-Testament il-qadim, fejn imbagħad setgħu morru fit-tempju, joffru s-sakrifiċċji u josservaw il-festi tal-lut. Araw l-immaturità. Ta' xi kristjani anke f'pajjiżna li jgħidu ma' kristjani però għadhom josservaw il-festi tal-lut. Għadhom edifiċċju d-dellijiet meta x-xemx tal-ġustizzja telat. Qegħdin jagħmlu l-festa tat-tabernaklu, l-festa tal-Ejt, l-festa tal-Jom Kippur, li dawk huma biss del tal-ħwejjeġ tajba li kellhom jiġu, mista li ġew fi Kristu m'għandniex bżonnhom iżjed. L-immaturità darba oħra. Tal-Kristjan. Jew li tibqa bejn ħaltejn, tibqa dubjus fejn inti. Intix kattoliku, intix evanġeliku, bsiq waħda fid-dinja, bsiq waħda fis-saltna tal-Alla x għad mhix deċiż. Hija problema ta' bil-ħaq kif kienet fl-antik meta Mosè ħareġ lill-poplu Iżraelita mill-Eġittu. Briġlihom ħarġu mill-Eġittu u qalbhom kienet għadha fl-Eġittu. U darba bes huwa qalu mhux li kieku għadna fl-Eġittu fejn kellna ħafna x'nieklu. Kemm il-darba forsi għadni aħna wkoll kieku għadna kattoliċi m'hemmx dik il-mibeda jew dik il-tajji jew dik il-preġudizzju kontrija. Min rabati, min kollegi tijaj. Nix ħajżet komda. Għetturi kamadek ben ħaltejn. Wallura forsi jista' jkun illi fil-waqt li għaddejt min riforma
taj ċertu vizzi, pero memx regenerazzjoni fik. Mintix vera mwilek mil-ġdid. Mux vera mil-ħajja tal-la fik. Alla dejjem iżomna responsabli li biex jiena najt li Kristjan irid nuri li Kristjan. Altrimenti nkun qed niddeludi, nkun qed nitħabija nnifsi. Nitwieldu l-kol trabi, il-kol trabi nitwieldu spiritwalment. Bil-kemm nkun nafu d-differenza bejn l-lemin u x-xelluk, però Alla ħarsna nibqgħu trabi. Tarbija tiġi fid-dinja u l-ġenituri tagħha jesiġu u jixtiequ aktar minn kull ħaġa oħra dik it-tarbija tikber, mhux tibqa' tarbija, tikber, tibda tiżviluppa. Għalhekk jgħidilhom hawnhekk, għalhekk mela għaldaqstant ħanħallu t-tagħlim elementari dwar Kristu u ħanaddu lill-maturità. Ejjew nikbru. Pietru għandu l-istess idea meta jgħid imma ikbru fil-grazzja u fit-taħrif ta' Sid Neżu Kristu. Ikbru. L-awtu mela irid jgħidilna illi rridu nkunu imġorrija l-qudiem. Dina propjament il-verb li juża, mhux ħanaddu lejn il-maturità, imma ħankunu mġorrija bħalli kieku huwa Alla li jrid iġorrna. Araw kemm qiegħed ipoġġi l-obbligu fuqna, qed jgħidilna dan huwa d-dmir tagħkom, però jafu wkoll illi huwa Alla jrid iġorrna. Alla jrid imexxina l-qudiem mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Ġestu stess jgħid. Mibqgħu fija jiena fikom għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġifieri, jes rridu nagħmlu l-isforz tagħna, rridu qumu min-nas, rridu ntajru minn fuqna l-indifferenza, però narfu illi dan kollu huwa dipendenti fuq Alla l-imbierek. Alla li fiħnientu imexxina l-qudiem biex mhux nibqgħu fil-kindergarten nilagħbu bil-blocks tal-abeċe. Imma nsibu ruħna bħala gradwati issa. Gradwati meta konvertejna f'dik l-istess ġurnata Alla rreġistrak fi skola. Skola biex tkun disċiplu jew student tal-imgħallem ġdid tiegħek, Sidna Ġesu Kristu. U Ġesu qabel ma tellgħu ruha fis-smewwiet ħalla mandat lid-disċipli oriġinali tiegħu għalilhom mor fid-dinja kollha, għalmu l-ġnus kollha, għamduhom u għalmuhom kulma kmandajtkom jien. Apparti it-tagħlim illi ħareġ minn fommu kif rekordjat fit-Testament il-ġdid, Ġesu eleġġa l-Iskrittura kollha huwa t-tagħlim tiegħu. Għax kollha hija l-kelma t'Alla. Ġifieri tinnutaw x-sillabu enormi għandna. U niffordjaw illi daqqa ma niġix il-Knisja u daqqa inħalli ħjajt illi għax m'għandix ħabtit nisma llum u bċerta passività. Ġifieri meta nisimgħu għalhekk Ġesu jgħidilna għodu attenti kif tisimgħu. U imberkin intom għax widnejkom jisimgħu u għajnejkom għax jaraw. Ġifieri hemm min jisma' b'attenzjoni u jfittex illi jlaħħam fih dak li jisma' ħajkber bih, u hemm min jixtieq illi jibqa' tarbija. Illi flok ma jagħti kif suppost jagħmel jibqa' jirċievi. U allura jieqaf mingħajr ma jgħaddi l-quddiem. L-awtur semmi diversi affarijiet illi qishom bħala il-tagħlim elementari. Tagħlim illi bdejna bih, però ma jfissirx illi ħaniqfu hemmhekk. Huwa tagħlim importanti. Però Alla ħares nieqfu hemmhekk. Alla ħares fejn fina ma napprezzawx is-saċerdozju ta' Melkisedek. Is-saċerdozju etern ta' Ġesu Kristu. Ħajkollna opportunità niżvolġu fih u nammiraw. Però tal-awtur qed jgħidilna għalhekk mela ħanħallu t-tagħlim elementari dwar il-Kristu u ħanaddu l-maturità. U ma nerġgħux nqiegħdu sies ta' ndiema minn atti mejtin. Għandek pedament, il-pedament huwa importanti. Tajjeb imma pedament waħdu ma jiswa xejn vera jew le. Pedament. Tista' tagħmel pedament u mur tgħix fih xorta tħoss il-bard u m'għandekx il-kum għaliex. Pedament iservi bħala l-ewwel stadju biex tinbena d-dar stabbli. U dal-pedament huwa importanti, però waħdu mhuwiex suffiċjenti.
Mela ħanaddu l-maturità u ma neġorx inqiedu sista ndieva minn attimejtin. Ċoe dawk aħna kellna mentalità, dinja ingrained fina bħala bnedmin. Illi naħsbu li nistgħu noġbu lill-Alla b'dak li nagħmlu aħna. U li nirbħu s-salvazzjoni tagħna nkunu nimmeritaw s-salvazzjoni bl-opri li nagħmlu. Dik issa Alla korreġija fina. Alla wera li dawn huwa biss opri mejta. Opri mejta. Fi Żajja 64 vers 5 jgħidilna. Int tiltaqa ma' min jifraħ jagħmel is-sewwa dak li jiftakruk fit-triqatek. Ara, inta adabt u aħna dnibna. Aħna domna ħafna fid-nubietna. Insalvaw aħna u wasalna f'dak l-istadju fejn iddisprajna minn nfusna. U bdejna għadu għandna problema. Ninsabu taħt il-kundan ħan salvaw aħna. Sirna l-koll bħal wieħed imniġġes u s-sewwa kollu tagħna sar bħal ċarruta maħmuġa. Il-koll nidbielu bħal werqa u ħtijietna bħal rjeħ iġorruna. Jiġifieri anke s-sewwa kollu tagħna wasalna biex ikkonsidrajni bħala ċarruta maħmuġa. L-Apostol Pawlu ħallilna testimonjanza sabiħa ħafna u konvinċenti ħafna. Fejn jgħid li hu kien l-akram de l-akram fi żmienu vera, ċirkonċiż minjum mit-tribù ta' Benjamin, skont il-liġi kien bl-aħtija, kellu ħeġġa għat-tradizzjoni ta' missirietom. Però ta' missirietu, però dawn l-affajiet kollha qal jiena issa nqishom bħala żibel biex nirbaħ il-Kristu. Kien qed jafda fih innifsu. Tajjeb induna dak kienu opri mejta li ma jistgħux jirrikmandaw bħal Alla. Allura issa qal jiena nixtieq nistab fih. Mhux bil-ġustizzja, bil-righteousness illi tiġi minn għandi għax nobdi l-liġi ta' Alla. Imma bil-ġustizzja li tiġi minn għandi Alla permess tal-fidi fi Kristu. Dik dak il-pedament għandna diġà. Għandna u nirringrazzjaw l-Alla li iva wasalna biex ma nibqgħux nafda fi nfusna dawk l-opri aħna arminjom bħala xi ħaġa moqżiża, Alla ma jinxtarax bl-ubbidjenza fjakka tagħna, fl-ħama l-aħħar huwa d-dmir tagħna nobduħ lill-Alla. U issa qegħdin nafdaw fl-opra perfetta u sħiħa ta' Ġesu Kristu għan-nom tagħna. U allura l-awtu qed jgħidilna issa ejjew ngħaddu l-quddiem minn dan is-sies ta' ndiema minn atti mejtin u ta' fidi f'Alla wkoll. Hija bażika li inti temmen f'Alla, li inti tafda fih. Anke l-Kattoliċi, anke l-Lut jgħidu li jemnu fallu, f'ċertu sens vera. F'ċertu sens vera. Però nfidu fidi. Aħna l-fidi tagħna hija distintiva il għaliex nemnu fallu permezz ta' sidna Ġesu Kristu. Nemnu fallu fir-rivelazzjoni sħiħa tiegħu. Ġesu meta saqsew xillut li Ġesu x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri tagħha, Ġesu qalilhom din l-opra tagħha li intom temnu f'min bad. Jiġifieri mhux biss qed nemnu f'Alla, anke l-Musulmani jemnu f'Alla. Però net x'tip ta' Alla huwa l-ħalliq tas-sema u l-art u Alla Trinità u Alla ta' sidna Ġesu Kristu. Għalhekk Ġwanni jgħid fl-ittra tiegħu kapitlu 3 vers 23 jgħid dan huwa l-kmandament tiegħu ta' Alla ġifieri li nemnu fisem ibnu Ġesu Kristu nħobbu l xulxin bħalma tagħna l-kmandament. Il-fidi tagħna hija speċifika ħafna, hija distintiva, bija ninafu minn nies oħra li wkoll jikklejmjaw li jemnu f'Alla. Dan huwa għal darba oħra huwa pedament. Imbagħad għandna wkoll l-awtu qed jgħidilna ejjew nagħtu l-quddiem minn dawn l-istruzzjonijiet dwar ħasliet propjament, washings. Tgħid li fux qed titkellem. Xogħol jaħsbu li huma dwar diversi tipi ta' magħmudijiet, il-magħmudija ta' Ġwan il-Battista, magħmudija Kristjana, magħmudija ta' ma naħsibx. Hawn qed titkellem dwar il-ħafna tipi ta' ħasil illi kellhom fir-reliġjon tal-Lut. Diversi ngħidulhom ablutions fejn kienu jinħaslu għal l-lum ma jistax napprezzawha din għax ma trabbejniex f'kultura Ludija. Però fit tasmet il-qadim ieħin kollu kont ta' raqqassisin, irraxxu l-ilma, in-nies,
jekk marru s-suq ġew lura jerġgħu rxu l-ilma fuqhom. Il-ħasil bl-ilma bit-trixxix bit-tferrieħ kollu kien xi ħaġa komuni ħafna fis-sistema mosaika. Tajjeb, l-awtorità jgħidilna dak huma biss dellijiet. Alla għallimna bihom, verament. Però huma dellijiet u l-illustrazzjonijiet issa minn dawn l-istampi fejn Alla qed jurina li hemm bżonn nitnatfu. Hemm bżonn nitnatfu. Mhux biss fiżikament, mhux biss simbolikament, imma t-tindi vera issa. It-tindi vera għalhekk Ġesu jgħid jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Xi wħud jaħsbu li l-mamudija mija l-mamudija xejn. Ġesu qed juża il-ħaġa komuni fil-kultura Ludija. Fejn it-traxxix bl-ilma il-ħasil kien xi ħaġa simbolu tat-tindif. Meta nitwieldu mill-ġdid, l-Ispirtu Sant jgħinna dafna. Għalhekk Pawlu wkoll jgħid fil-ittra lil Titu. Titu 3 vers 5. Jgħid illi mhux bl-opri tajba li konna għamilna. Imma skont il-ħnina tiegħu salvana bil-ħasil tat-twelit mill-ġdid u t-tiġdid tal-Ispirtu Sant. Smajtu għan bil-ħasil. Dak il-washings tat-Testament il-qadim kienu kollha qegħdin juru il-ħasil vera u effettiv tal-Ispirtu Sant. U allura tgħidu ma tkomx għafen tibqgħu issa f'dawk id-dellijiet. Ejjew ngħaddu l-quddiem. Dawk id-dellijiet kienu sbieħ, kien hemm postom fit-Testament il-qadim. Issa jidu naqdu l-qoddim, jidu naqdu r-realtà, r-realtà spirituali, r-realtà eterna. Ezekiel ħabbar il-jiem tal-lum, meta kapitlu 36 u vers 25 jgħidilna. Jgħidilna dawn il-preċiżi kelmiet. Imbagħad inrox fuqhom ilma nadif. Ma jistax nodwa letteralment, Alla titkellem. Rox fuqhom ilma nadif u tindafu. Mill-inġiża kollha tagħkom u mill-idoli kollha tagħkom nippurifikakom. Ġieli dawk il-ħafna ħaslied bl-ilma tajb kienu ħajdu hekk illustrazzjonijiet tat-tindif vera u finali illi ġabilna l-Ispirtu Sant. L-istess ħaġa tqejt tal-idejn, semmu wkoll it-tqejjid tal-idejn. Xit qejt tal-idejn. Għadar boħra, fil-kultura Ludija, il-qassisin ħin kollu, kull annimal illi kienu jresqu n-nies biex jiġi sagrifikat fuq l-artal, l-qassis kien ipoġġi jdeħ fuq ras il-bima qabel tinqatel, qed jidentifika lu nnifsu mal-bima. Xi fisser ta' kollu? Ifisser illi dawk l-affarijiet kienu simboliċi tas-sakrifiċċju finali ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu li aħna identifikajna ruħna miegħu u ġar dnubietna sa fuq is-salib biex issa mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejqa. U allura dak it-tqejjid tal-idejn għadha nifmuh, napprezzawh, però se hemm bżonn ngħaddu iżda quddiem. Imbagħad l-aħħar żewġ affarijiet jsemmi il-qawmien mill-imwiet u l-ġudizzju. Għal darba oħra, bħalma kienu jemmnu l-lut fit-Testament il-qadim nemmnu aħna wkoll l-ġurnata, nemmnu illi għati kun hemm qawmien mill-mewt fl-aħħar jum, nemmnu wkoll illi hemm ġudizzju. Alla se jitlob kont tajbinna kollha tal-umanità kollha vera fl-aħħar jum. Dan huma żewġ pilastri fundamentali oħra. Però għal darba oħra l-aħwa. Il-fidi Kristjana ma tikkonsistix fuq dawn il-ftit elementi. Hemm ħafna aktar li jridu ngħaddu l-quddiem. Vera jridu nibnu fuqhom ta' bil-ħaq. Dawk kienu bażiċi għall-Ġudaiżmu, għar-reliġjon tal-lut, nilqawhom, għax kull ma ġie mgħallem fit-Testament il-qadim huwa wkoll għalina, huwa pedament komuni, tajjeb, però huwa parzjali. U din għall-problema. Jekk nieqfu hemmhekk, inkunu qegħdin nieħdu biċċa mit-totalità tal-ħaġa. Rridu il-ħaġa sħiħa, il-ħaġa u din l-isfida il-kull wieħed waħda minnha. L-Iskrittura ma tfaqqas bajk u titgħallimha. Hemm bżonn dedikazzjoni, hemm bżonn impenn, hemm bżonn li nkunu fuq l-allert mentalment. U nagħmlu l-isforzi tagħna. U nirrispondu
unkunu attenti kif nisimaw. U allura, rridu nitilqu dak li huwa primarju ma nistgħux nikkuntentaw b'dak li huwa ABC biss. Rridu ngħaddu għas-sekondarja. Mill-primarja ngħaddu għas-sekondarja. Forse tiftakru meta wasaltu, kontu wasaltu biex imbagħad tgħaddu għas-sekondarja. U kontu forse għax imbażanin jew timidi. Mija f'se jiġri, ħbib mhux ħajbqgħu l-istess, ambjent ġdid, imisser tnaqqala mir-raħal. Dal-bidliet, il-bidla aħna ma nħedux pjaċir biha, imma jekk hemm bżonna rridu nagħmluha. Ma nistgħux nibqgħu fil-primarja, rridu ngħaddu għas-sekondarja, u allura bl-isfidi kollha illi ġor magħha. U din hija dan huwa l-messaġġ ta' dan l-awtur qed iħeġġiġna sabiex bil-grazzja ngħaddu qudiem. U dan nagħmluh jgħidilna jekk Alla jippermetti. Għal daqsxejn kemm il-ħaġa ma tiddependix minna mis-sempliċi għax irrid jiena. Ġesu l-għonet jibda biex jgħidilna ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missieri li bagħatni ma jġibdux. U jien se qajmu fl-aħħar jum. Ġifi mill-bidu ta' ħajja Kristjana tagħna. Niddependu fuq il-ħinja tagħna. Ma stawx immorru għan Ġesu għax sempliċiment iddeċidejt jiena ma tifettilli kif u fejn ifettilli jiena. Ġesu qed jgħidilna niddependu fuq il-ħinja tagħna. Ħadd ma jista' jiġi għandi. Imma wkoll għal ħajja Kristjana tagħna u għafat li aħna niddependu wkoll fuq Alla. 2 Korintin 3 vers 5 jgħidilna. Mhux għax aħna għandna ħila jew kompetenza minna nfusna li nqisu xi ħaġa bħala ġejja minna nfusna. Il-kompetenza tagħna ġejja minn għand Alla jgħidilna. Pawlu qed jitkellem dwar l-apostolat tiegħu, dwar kemm huwa effettiv bħala apostol fil-pritkar, fil-konverżjonijiet. Qed jgħid aħna ġarrar tal-fuħħar, il-kompetenza tagħna, l-ħila tagħna ġejja minn għand Alla. U għalhekk l-awtur jgħid, dana se nagħmluh ta' bil-ħaq, mhux ħanibqgħu biss pedament, ħanibdew intella, ħanibdew nikkostruixxu, ħanibdew nibnu. Ħanaslu biex ikun naqtit biex nitgħallmu dwar is-saċerdozju ta' Melkisedek. Pedament nollu, però dejjem skont il-grazzja u l-fedeltà tagħna. Aħna ninsabu taħt idejh. Massa minnu, miżmumina Ġesu Kristu. Ejjew nitqanqlu l-aħwa il-kol kemm aħna bħala knisja waħda sabiex ngħaddu l-quddiem, sabiex nirreġistraw territorju ġdid, nirbħu vizzji ġodda. Il-kelma tal-la s-sib ta' bil-ħaq wisa fi qlubna sabiex tkompli tħalli l-impatt tagħha. F'kull qasam ta' ħajjitna, fil-familja, fil-post tax-xogħol, fil-ħajja privata tagħna. U b'hekk nuru li aħna ta' bil-ħaq u li tal-la l-ħajja.